Għal darboħra l-Partit Laburista kien minn ta' quddiem u mal-ewwel opportunità irreġistra lilu nnifsu mal-Kummissjoni Elettorali kif mitlub skont il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Fi żjara fl-Uffiċċju Elettorali l-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef flimkien mas-Segretarja tal-Eżekuttiv Nazzjonali Lidja Abela u l-Viċi President tal-Partit Laburista Lewis Gatt issottomettew l-applikazzjoni u l-materjal meħtieġ skont il-liġi. Mikallef innota kif fl-aħħar żmien il-Partit Laburista internament flimkien mal-istrutturi u l-kumitati għadda minn proċessa biex il-proċeduri tal-partit ikunu għal kollox konformi ma' dak mitlub mill-liġi. Għalkemm żied jgħid li fil-verità il-partit saħansitra qabel id-dħul ta' din il-liġi dejjem ħaħsib li jimxi mas-sewwa, fosthom bl-ippublikar tar-rapport finanzjarju tiegħu u fil-mod kif joperaw l-istrutturi u l-kumitati tal-istess partit. Il-liġi ta' finanzjament tal-partiti titfa' responsabilità kbira fuq il-partiti, tajb wieħed jgħid li hija liġi lilha biex tidħol u dan hija parti mill-proċess kawża ta' dħul ta' din il-liġi. Aħna bħala partit b'mod immedjat mill-ewwel ġejna sabiex nissottomettu dokumentazzjoni mitluba mill-Kummissjoni Elettorali sabiex nirreġistraw lill-Partit Laburista. Min-naħa tiegħu il-Kummissjonarju Elettorali Prinċipali Joseph Church irringrazzja lir-rappreżentanti tal-Partit Laburista talli mhux biss minnu fih bagħtu d-dokumenti meħtieġa imma saħansitra marru huma stess. B'hekk taw lok għal diskussjoni amikevoli dwar dan il-proċess ġdid f'pajjiżna. Fil-fatt Church innota li bħal kull proċess ġdid dan se jġib miegħu tagħlim ġdid għal kulħadd u b'hekk ikun tajjeb li l-entitajiet jaħdmu flimkien u jiddjalogaw sabiex jinkisbu l-aqwa implementazzjoni u riżultati.